Naddu issa biex niltaw mal-missidin liħor tagħna se naddi għall-parti l-oħra tal-istudio tagħna. Kif inti Mark? Jien alright, inti kif inti? Jien alright ħafna grazzi. Sorry, xejk jisa. Nissa mitħallb xita tajba. Għax ħamlet aħ, jiena ma laħqtx ix-xita kont ħadħal ġewwa se niżlaha. Le ħriġ kien kważi b'nazzi ngħidlek, imissa kif ipparkjajt eżatt, niżlet waħdek. Qed issemmek kienet taddaħq il-bieraħ qed nikkomunika ma' xi ħabib tiegħi qalli tipo x'ħan nagħmlu noħorġu għax ix-xita ħares barra u fejn noqgħod jiena San Ġilja ma kienx hemm xita. Imma fejn kienet joqgħodu faħa żabbar kien hemm ix-xita. U qed ngħidin pajjiż differenti biex hekk gżira bħal tagħna xorta. Il-bieraħ hekk kien vera. L-klejn kien sanijek, sabiħ. Partitek u partitek. Mark, mux qed nitkellmu fuq it-tempo. Le, mhux qed nitkellmu fuq it-tempo, għandi lilek hawnhekk tkun ħella nitkellem fuq it-tempo ismijek, mhux għax ma nhux biex nitkellem miegħek, imma lilek bniedem li nammira ħafna għax-xogħol li tagħmel. Thank you very much. Bis qed ngħidlek mhux għax fuċċek. Grazzi. U naf li din hija ktibt film. Sewwa, u din hija t-tieni film li inti ktibt. Xi tgħidilna dwarha? Huwa differenti ħafna mill-film li ktibt erba' snin ilu. Il-film li ktibt erba' snin ilu kien film tal-familja ngħidlu jien, popcorn movie, tmurti u gos. Ħafna kuluri, ħafna. Għall-familja kollha. Iva. Dana film daqsxejn iktar matur forsi. Forsi x'għed nikber, forsi għax kelli ċans li nagħmlu. Dan il-film akkwistajt ftit fondi minn Malta Film Fund li oħra għamiltu bl-istim tiegħi u tal-Lewis. Dana Nisselmu Luis u koll bil-ħaxa. I won't forgive myself jek ma nsemmiex, xe Luis għaj għabibati għaj u koll. Probabli tarana għedin, ġiġi għamil. Mossa tarba kienet. Nimmissija, xkun naħdmu ħafna film kien fuq strada stretta. U spiss jessemmi. U nimmissija ħafna. Huwa film matur fis sens li donna senti nofs naħdmuħ. Għamenni daqxek tar galbu, daqxek tar dedikazzjoni. U jgħamil sens laj kollok lajnuna tal-gvern, jew from anywhere, laj ituk iċ-ċans li taħdmu ċertu reqqa, taħdmu. Silhouette, erba' snin ilu, mhux ma ħdimtux bir-reqqa, ħdimt l-aħjar li kont naf dak iż-żmien, bil-flus li kelli dak iż-żmien, but you still cut corners. U tara, il-kwalità. Għandna promo żgħir, ma jekk tippermettili nixtieq li jara fil-telespettatur għax ħajdu żgur pjaċir bih. Nieħu gosnin nara wkoll. Naraw flimkien. Ix-xareddi ħelem li talaq 35 sena mejta. L-aħħar persuna li għaxet hemmhekk id-dar. Ismani, mhux għax ma rridx ngħinek imma dokumentarju vera diffiċli niffinanzja. One small step for Kelly. Iżek ibla. Għandkom dar bħal dik ris Malta? Dik xini xini kera. Minn hemm? Naqbdek tħares darbtejn nhar xejn leja, daħalek turna fit fajnejk. Għaw xi ħadd magħna llejla? Tgħidlix nilqa' b'dan il-Ouija board stemmenta? Ejja nemmen idejhuni dal-affarijiet, laqqas li ma tafux kif jien. M'arrix tbabbiż bil-Ouija board jien. Nistgħu ngħid l-ispirti biex xi magħtu ċċaċati u ma sax ngħidulhom biċ-ċaħarta? Trassi, ma rajtix. Jaf, min jendra waqjati kollax. Ma rittux jispiċċa, Mark. Kibba għabbiċċa ħala fil-fat. Ma rittux jispiċċa, nerġa najdlek proset għax il-xogħol tiegħek huwa inkredibbli kemm inti bravu. Grazzi. Le, bis-serjetà, issek, I mean, niddeq nuża din il-frażi, imma l-Maltin nużawha meta ngħidu sa bħal ta' barra. Nużawha f'sens li għaliex il-barra jkollhom iktar resorsi, jiġu iktar fondi u forsi dak li jkun jridu jfissru iktar manpower, imma naħseb innexxilkom, mhux naħseb innexxilkom tilqgħu dak il-benchmark. Importanti li taħdem with the right people. With the right equipment, u t-dedika l-ammont, kem t-dedika ħin fuq u l-ġet jirrifletti b-mod dirett, ġifiri jek tamel sija, jo tamel ġurnata fuq u x-xol tagħna, jider. U jien miri li minn 99 nati fuq tal-affarijiet, ġifiri noħroġ f-sija li t-inlesti oġġet, f-ġimma li t-inlesti oġġet, f-xahar li t-inlesti f-sena.
Ninduna. Ma xorta ma kellek xir-resorsi, ovvjament li kollhom daw il-Hollywood movies ta' miljuni. Bot ħafna. Ma xorta għarna xilek toħroġ dik il-cinematic effect ngħidu lha dik irid. X'inhi t-trick allura, ġifieri danti il-fondi din hemm barra jużawhom għal raġuni, alright, pur l-atturi tħallsu inqas, okej. Imma kulħadd ta' jitħallas inqas, ġifieri kieku l-crew ħadmu l-crew tliet kwarti minnhom Maltin u ħafna minnhom huma industry professionals, jaħdmu fuq films li jiġu minn barra. Imma kuk ċarġjaw n-rata li ċarġjaw il-Michael Bay, ma ta' kienaw fuq 13 hours, ma kuħġ namlu laqqas. Apparti li l-partner tijaj fiħ Xona Qalina ta' Maka Visuals. Nsellim lu kol, għaxħabib tijaj u kolu bravissimu. Kikum ma daħluġ għal jihda u jitu taħħom, ġifiri, mux għal flus, 100% tilfu l-flus minnu ta' kuk kellek tiznu bil-ħin. Fil-fat dikrit najlek li miex, meta jkunu tiċċarġjaw r-rati taħħom l-Michael Bayer semmejna li ilu, jkunu tiċċarġjaw iż-żejjet li ilu, jkunu tiċċarġjaw l-inqas, fil-sens, ħaqqom dak l-ammont ta' flus, dak is-sijat li jkunu tiċċarġjaw l-immaġina. Mela, mela, tixtieq li titħallasom dak l-ammont. Imma ma. Għax ċana teġa qasu budget żgħir huwa micro budget. Ġifiri, budget żgħir huwa 5 miljuni. Dak budget żgħir, ġifiri, naħseb anke micro, neffaħtu l-budget. Imma again, l-attenzjoni li tagħti għad-detail u l-equipment li tuża u kemm iddum fuqu, ġifiri kemm tinvesti ħin, dak li tella l-flus u dak li ta' id-differenza minn hemm għalija għalmenu hemmhekk tara. Irid ikun hemm naqa' talent ma jistax jiġifieri jekk ikollok laqwa jekk anyone ikollu laqwa kamra, anyone jgħidlok nagħmel sieħa nagħmel ġunata ma tfissirx li se jkollu l-istess riżultati. Imma tgħallem. Naħseb qed tkun humli għax mhux naqra talent irid ikollkom, irid ikollkom ħafna talent kif għandkom intom semmejtu l-xogħol u t-tim kollu tiegħu. Passjoni irid toħroġ ruħek minnu jiġifieri mhux vera tkun tħobbu. Ma tasalx laqqas, ben. Tisadena xi ħaġa forsi dwar il-locations tal-films, nitkellmu iktar dettal fuq il-film innifsu li jismu Hemm Dar il-Qala. Rajna ċertu locations, laqqas tippronajta ma daffej jiġi, ma stajx ninduna. Fair enough, ħafna minnu aħna l-udjenza huma sluha għawdex għax l-istorja bażikament hija fuq Awċi jiġi Malta jitlobna lajnuna biex nagħmlu dokumentarju ta' dar li qiegħda l-qala. Jgħid in-nisma Hemm Dar, weird, qed nisimgħu ilha abbandunata ta'. U mhux jiena, imur krujejnu biex jagħmel dokumentarju għawdex. Allora l-udjenza waslu għawdex, ħafna mxenarju u għawdex. Id-dar fija nfisha d-dar ġewwa u anke barra. Ippruvajna nsibu għawdex, ippruvajna nsibuha kullum kien u batejna minna sena għax l-istorja 80% minna d-dar. Anke jienu niktibha ma ktibtix għax naf li ma kienet id-dar. Imma tiktibha toħlom biha tgħid hawnhekk u t-tarax hawnhekk il-kxina fiha daqshekk. Allura rrid issib dar skont kif tibda. Batejna, batejna, batejna. U meta fl-aħħar konna kważi tajt qalbi ninsib id-dar eżatti kif ritta, konna ħan naqsmu l-filming fi tliet postijiet, wieħed il-Bett, wieħed Slima, wieħed Marsa Xlokk. Kif kont se nagħta qalbi Lewis qalt li jisma' kien hemm dar il-fi 2004, għattilha x'inti tajt. Qalt li konna għattilha skinet. Morna u hemm dar, id-dar tal-film tiegħi ma rsax lok, daw bis-saħħa tal-ovis. Tax morna. U kontent dar li sibt. Aħjar mill-li maġinajt, għax apparti ġewwa barra l-istess dar użajt. Li nkont diġà isni rassenjajt ruħi li minn barra tkun post u minn ġewwa tkun post ieħor. Immanka il-post kien kwiet, kwiet esaġerat li kelli bżonn ħafna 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 ħabba soundu. Ma ma kafej, kien spassi uża biex tipparkja trakkijiet, dak l-ekwipment, ta' jdidi mux ċoċa. Zgur Malta da' għu. Marsa xlok. Hemm element ta' verità fl-istorja jew kompletament. Il-ghosts inħobbhom jien, ma nemminx fil-ghosts as such, ma jew għandu dejjem hekk ngħid fuq television, bissa bejnietna ma ta' nitfu ngħidlek ħaġa l-istorja. Imma l-unika element ta' verità li hemm aħna kull sena fis-sajf jiena u grupp ta' atturi, grupp ċkejke, nitilaw kull sena għawdex. Namlu 4 jemmem, holiday, ma nibbilla maċej leqwa holiday għalli, għax nitħoġa ġo farmhouse jiena u ma noħroċ, nikon nixrop unom, biss. Il-girls joħorġu, jilbsu il-ġimma fil-għaxi jgħosif, jien paġowa. Darba minnom 4 snin ilu morna, l-unika dar li qatt morna farmhouse il-qala, kombinazzjoni, u nismaħħom jitħabtu mal-bib ta' barra. Aħna bil-malji fil-għaxija kien daħriġna u sib Ninsibhom jissalhom għal-bib ta' barra. Il-bib kien wieħed vera kien wieħed lilhom il-bib ġifieri ma ftaħniju lhom u ħarġu. Il-gowls daw jew in-nisa? Le, le, il-gers joħorġu u jissaraw mal-bib. Titmejlu bihom. Minn hemmhekk ġiet l-idea, min jaf kieku min naf kieku dar titħol ġo dar. U meta jiġik il-ħin biex titlaq, id-dar ma tħallikx, is-sakrek ġewwa d-dar.
Minem, da xie jirbas nililu għatnejlek. Ġifir dak l-unik element ta' verità li kienem fi. U bil-mot il-mot għet nihdu l-ek ftit mill-film u koll, fuq xie xinu l-film. Semmek sa' naslu. Semmek sa' naslu, għet niprofa bil-mot il-mot. Biex neġa neqleb fuq il- minu fil-industrija jisemmija il-cinematic effect, cinematic look, il-feel taħħa. Immaġina li d-dwal huwa importanti ħafna f'dan l-aspett. Hemm xi ħaġa oħra li Id-dwal sa jgħalmu. Ġifieri jiena jkolli idea, ngħid x'ena nixtieqha silwet nixtieq id-dawn minn hemmhekk. L-idea jkolli ġo rasi, però irid ikollok xi ħadd bħala ġo ngħidlek persona kwelina li jkun jaf liema bosta tgħix għalu jitfi u fejjagħmilhom. Dak huwa importanti ħafna ħafna. Però kelli co-director miegħi wkoll, Kit, Albert Tedesco, rid neħħi nofs ir-responsabilità tal-film fuq apposta x'ina attur fil-film. Allura jekk jista' jkun għajdini ma jiddeliġix. Imma di. Kelli co-director miegħi minn x'imkien irid nibda. U qabel tibda tiffilm qed titkellem miegħu ma' cinematographer kif tixtieq tirrakkonta l-istorja bil-kamra, ġifi tagħmel differenza jekk kux handheld, jekk inti se tuża dolli, jekk kux u fej u għalfejn, mhux for effect, mhux biex tajtara kelli krejn hawnhekk. Jekk ma tirrakkontax l-istorja bil-mod kif tiffilmjaha hija naqba' tripod u kamra u niffilmja. Jekk m'għandek xi tajt, say nothing. Fil-kastana peress li l-istorja qisha tirrakkonta il-vjaġġ ta' grupp ta' filmmakers. Ħafna mill-filmat huwa handheld. Biex nagħtu l-impression, biex l-udjenza ndaħluhom ta' parsi huma parti mill-crew. Dik qed tifhem qed nipprova nirrakkonta xi ħaġa qed intihom added value, mhux sempliċement hemm bil-lenti dawk l-affarijiet għalija li huma importanti, apparti li huwa love you, id-dawl jiġifieri, apparti dak. Għandi l-impressjoni wkoll li r-reliġjoni hija tema popolari ħafna biex ngħidu hekk fix-xogħlijiet tiegħek, ma nafx hekk x'ngħid x'tajjeb jew inti bħala bniedem, ma inti reliġjuż jew le? Le, m'iniex reliġjuż fis-sens li ma nippraktixjax l-ebda reliġjon, però trabbej f'ambjent reliġjuż esaġeratu. Laqas tista' kważi tgħix hawn Malta ma titrabbix f'ambjent. Hija parti mid-DNA tiegħi, trabbejt il-belt. Il-kultura tagħna, okej. Ġifieri kull kantuniera mhux grosser, kull kantuniera knisja l-belt. Il-festi, meta jienu nikber, jisni mwarrabtom dawk l-affarijiet. Meta sirt adult, jew biex ma ngħidx meta xjaħt, tibda tapprezzhom daqsxejn iktar bħala parti mill-kultura tiegħek. Jienu nikteb nirrealizzem ma li ma nistax inħalli r-reliġjon barra, ma nistax ma jkollix karattri fiha l-istorja tiegħi li ma jkunux deep religious, jew inkella li r-reliġjon tfisser ħafna lihom. Fl-istorja, jiena speċjalment f'dan għandu element qawwi ta' reliġjon, apparti il-contradiction bejn l-insara u l-fatati. Ġifieri hemm anomalija kbira li ħafna mill-insara jemnu fl-ispirti meta teoloġikament mhux suppost jemnu fl-ispirti, però mhix hija biex nirrakkonta xi storja jew biex nagħlem lil xi ħadd kif iġipruħu f'reliġjon, nirrakkonta r-realtà tiegħi kif trabbejt jiena, ġifieri hemmhekk hemm ħuti. Hemm sħabi tal-iskola, hemm it-teachers li kienu jgħallmuni, dak kollu li daħħal ġo rasi. Dawn 50 sena hemm ħafna minnu qiegħed fil-film. Apparti li jiena tifel ta' barment rabbejt ġo bar il-belt, rajt ħafna affarijiet li forsi mhux suppost kelli nara nisma, jiena nikber. U jsejk bad dawk l-affarijiet kollha. Ħafna minnu mhux għax tipprova bejn, tantu tikteb. Mhux li taf tikteb, ma tiktibx, mhux niktieb storja fuq. L-avukati jenna, wouldn't know, ma storja tan jis normali, kapaċi niktibha hi. Mark, jien nista' nagħmel si attwal nitkellem miegħek għax verament nieħu pjaċir u kif għadt lek inti inspirazzjoni għalija u ħafna nisem barra ma ngħidu ta' xejn. Qabel ma nagħlqu forsi se tissemmi din il-Malta Film Fund naf li żgurt tirringrazzjahom mhux hekk. Mingħajrhom mhux ma jsirux film sta jsiru, jien l-ewwel għamilt film mingħajrhom. Imma Malta Film Fund is-support li jtuk mill-Malta Commission, ġifieri li għandek post fejn tista' tibgħat email tħabbad bih u jiftħulek. Għalmenu jiena jinsib tajnuna tremenda minn għandhom. Sija mill-Kummissarju l-Antik, Ingeberg Grek, sija mill-Kummissarju l-Ġdid, Johan Grek, nsellem minn għandhom. Għal ħares ma jeżistux huma. L-appell li għandi jiena ġifieri qabel nitlaq jekk tippermettili biex. Min għadhom qata' xikiet fit-23
ta' daġi, fi mux nal-ġemma l-ġej, nal-ġemma. Nafla fu fadax ħafna tickets laqqas imma l-min. Ħafna, però li baqa nishtiq jintela. Jintela, u bil-raġun, nasib għal-min għadu ma' xtaraġ tickets. Inħedġiġkom tamlu għek, għax mux tal-li bis ħataraw film eccellenti għadu t-pieċi, imma tkun għattatu support u koll l-talent malti li minna jdubu ta' xej ħakom dan il-support. Imma liktar, għax ħajkun film tajjeb, jena nishti li jaraw dan il-film. Meta jarawk, jekk joġobu mumbat, jirrakomandawk lil-ħattijħor. Proset. Da ħajkun 23 februari, 23 ta' frar. Proset, għalek ta' informazzjoni għandkom Facebook page? Facebook page, għajtlu jisibu kollox, jemme, kollox. Il-Facebook page li sentan? Għankam links fej jistraqtaw il-tickets, jgħu kelmu l-inna dirett. Tajib. Em dar il-Qala l-Facebook page? The Weeping House of Qala, bl-Inglis. Ok, The Weeping House. Working title tijaw ħallajni, għax għanna audienza barranija. Li tajib, najdu l-ħajkun bis-subtitles il-film. Proset, jtinsaqsik u kollu fakkajtni. Għajkolli għu spanjoli ġajjini, għam nis li jiexu Malta li mumiex Maltin, kullħat jistaqsini, kif tajdirom li jgħad bis-subtitles, minu dilettant. Jiġi. Nista jiġi u kollu ġi għan kaldaw kil-barranin. Mark, grazzi ħafna. Selilja Luis tinsiex. U għattim kollu tiegħek insomma. Grazzi ħafna nservi. Grazzi lilkom tal-għet segwuna se nifqgħu għal-pawża sira ta' reklami u tal-shopping u nerġa' nkunu magħkom minn hawn u ftit minuti oħra. Pa' magħna.